tafa trid taħdem daqsbar hawn Malta ġitek kwartu żgħar impaqpa il-van kull fil-ħin inti swed ma tiswix karlin inħalsek meta kontu jien u wara bistajt li għajjin inħadmek namillek favur biex forsi kollok futur. Kont barrani ta' parsil għajtuni, kont eri komplejtu tkissruni, kont bil-ġuħi l-qomt majtuni, kont bil-għacċ il-velenu sejtuni, forsi l-ġilda bħal ta' mandix, forsi x-xorti ma titbissimlix, forsi dil-arti jajmijiex, imma ħati la tqisunix. Bina nifs titħol mitnej sal-ħat tixxabbat tintender mil-qat il-bis protettiv tibvintax u qabel is-seba titlax u qatt m'għandek titlob xi żieda għal xejn li titkarrab bil-ħnina mill-baħar ftakar sal-bajnik u saqaf fuq rasek tajnik. Kont barrani ta' parsil għajtuni, kont eri komplejtu tkissruni, kont bil-ġuħi l-qomt majtuni, kont bil-għacċ il-velenu sejtuni, forsi l-ġilda bħal ta' mandix, forsi x-xorti ma titbissimlix, forsi dil-arti għajmijiex, imma ħati la tqisunix. Abdallah, issa nħallsek dal-waqt. Fadalli, għad mhux il-waqt. Jekk nixba narmik f'nofs ta' triq biex kutem imma l-art inħallak. Int ftakar li ma tiswa xejn. B'xogħolok qed tħallas id-dejn. Il-prezz se trotlina l-Maltin. Il-poplu b'qalb kbira, ħanin. Barrani ta' parsil għajtuni, kont eri komplejtu tkissruni, kont bil-ġuħ il-qomt majtuni, kont bil-għacċ il-velenu sejtuni, forsi l-ġilda bħal ta' mandix, forsi x-xorti ma titbissimlix, forsi dil-arti jajmijiex, imma ħati la tqisunix. Bnidem tarazza diversa il-blokka jeħtieġ li titlesta min fuqek se naqla l-miljuni fl-istrina b'ċek fidi ġibuni.